Anke jekk fjum is-silenzju meta wieħed jikteb opinjoni politika personali fuq il-profil jew il-paġna tiegħu fuq Facebook ma jkun qed jagħmel xejn ħażin. Lejlet l-elezzjoni ġenerali huwa jum sinonimu ma' dak li hu magħruf bħala jum ir-riflessjoni u f'dinja fejn il-komunikazzjoni nbidlet ħafna l-isfida għal dan hi waħda naturali. Ħafna għandhom l-ispazju tagħhom fuq Facebook u jużawh biex sal-aħħar jibqgħu jgħaddu l-battuti politiċi, anke jekk brata ħafna inqas milli rajna tul il-ġimgħat tal-kampanja elettorali. Id-deċiżjoni dwar din il-kwistjoni ttieħdet mill-Kummissjoni Elettorali wara li l-Partit Nazzjonalista ilmenta magħha għaliex qal li kien hemm messaġġi ta' kandidati tal-Partit Laburista li kienu għadhom iduru fuq Facebook bi sponsor magħhom. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li l-Kummissjoni Elettorali naqset milli taġixxi skont ir-rwol kostituzzjonali tagħha. Iżda l-Kummissjoni Elettorali iddeċidiet li filwaqt li wieħed jista' jikteb ħsieb personali, anke jekk politiku, mhumiex permessi avviżi bi ħlas sponsored magħrufa fid-dinja ta' Facebook. Biex jum is-silenzju kompla jieħu perspettiva differenti. Anke għaliex fuq ċerti blogs u siti personali baqgħu għaddejjin kitbiet li dwarhom ma sarux il-menti.